10,000 ħaddiem fis-settur pubbliku minn 30,000 impjegat qegħdin igawdu minn miżuri favur il-familja. Fil-waqt li 2,000 impjegati ieħor qegħdin jaħdmu bir-reduced hours fejn ma jaħdmux il-ġranet kollha tal-ġimgħa. Ħabbar dan il-kap taċ-ċivil Mario Kutajjar fil-ġimgħa tas-servizz pubbliku. Spjega li fil-waqt li l-ħaddiema jibbenefikaw minn dawn il-miżuri, il-pubbliku xorta baqa' jingħata servizz effiċjenti. Hija kwistjoni ta' management. U hija kwistjoni wkoll ta' għarfien mill-impjegati stess. Jiġifieri l-impjegati jridu jkunu konvinti l-ewwel ħaġa li għandhom bżonn il-family friendly measures. It-tieni li jiftehmu wkoll ma' sħabhom kif jittieħed dan is-servizz. Ovvjament, meta qed titkellem fuq 10,000 ruħ, qed titkellem fuq parti kbira. Madankollu s-servizz irid jibqa' għaddej. Hija kwistjoni ta' viżjoni ta' kif qassamna s-servizz li nassiguraw li jasal għand in-nies b'mod l-iktar effiċjenti. Il-kap taċ-ċivil qal li 9,000 persuna nataw opportunità ta' taħriġ biex ikomplu javvanzaw u jtejbu s-servizz tagħhom lejn il-pubbliku. Is-Sur Kutajjar qal li 6 snin ilu in-nies kienu jgergru dwar id-dipartimenti tal-Gvern, iżda llum id-gergir naqas u għandna servizz pubbliku li joffri servizz effiċjenti u jingħata ir-rikonoxximent. Dan huwa riżultat tal-investimenti li sar, fosthom li s-servizzi governattivi jkunu aċċessibbli 24 siegħa kuljum minn fuq il-mobile u li tagħti l-informazzjoni tiegħek lill-Gvern darba biex taċċessa dipartimenti tal-Gvern. Il-kap taċ-ċivil qal li l-viżjoni tal-Gvern hija li mmorru lejn servizz pubbliku ta' eċċellenza. Sostna li l-pass li jmiss huwa li fid-dipartimenti tal-Gvern ikun hemm persuni inkarigati li jaraw li kull impjegat jilħaq l-iżvilupp tiegħu. Kull dipartiment li jinterektja li jieħu ħsieb in-nies iva għandu jkun armat li fl-istrutturi tiegħu kollu armat bin-nies li jkunu jistgħu jkunu trejnjati biex jarfu kemm il-bżonnijiet li għandhom in-nies, kemm bżonnijiet bħalma rajna tal-ESP tal-Employee Support Program u kemm anki ħtiġijiet ta' żvilupp u korsijiet li jkunu meħtieġa ħalli persuna tista' tkun taqdi l-funzjonijiet tagħha aħjar dejjem biex nagħtu servizz mill-aħjar. Il-kap taċ-ċivil indirizza wkoll konferenza dwar il-ħarsien u l-appoġġ li jingħataw il-ħaddiema tas-settur pubbliku. Fl-ewwel nofs ta' din is-sena 230 impjegat tal-Gvern fittxu l-għajnuna mill-Employee Support Program. L-assistent direttur ta' dan is-servizz, Stelmart Kalil, tkellmet dwar l-appoġġ illi joffri dan il-programm u li ma huma dawk l-aktar ħaddiema li jfittxu l-għajnuna minn dan il-programm. Il-dipartimenti li jiġu minnhom l-iktar qisu tliet dipartimenti li jiġu nies minnhom huma proprju dawk tal-korpi dixxiplinati mill-edukazzjoni, mis-settur tal-edukazzjoni u anke mis-settur tas-saħħa. Għax huma 3 oqsma fejn b'mod kontinwu fix-xogħol tagħhom qegħdin jintaqgħu ma' nies vulnerabbli, qegħdin jintaqgħu ma' ċerta sitwazzjoni diffiċli fuq il-post tax-xogħol u dak se jħalli effett kemm fuq l-individwu nnifsu imma wkoll jista' wassal biex dawk id-diffikultajiet li jara fuq il-post tax-xogħol jieħodhom miegħu id-dar u jkun hemm diffikultajiet imbagħad fil-ħajja personali. Mario Kutajjar fisser illi kif qal il-Prim Ministru, is-servizz pubbliku jrid ikun lid il-leminija tal-Gvern u kull investiment li jsir fil-ħaddiema tas-settur pubbliku huwa investiment fil-poplu Malti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.